Nasikwit nisimaw dwar il-bżon li ħaddiema li jaħdmu f'kuntat dirett ma' n-nies ikunu mħarġa kif joffru servizz ta' kwalità. Kien propju b'dan il-ħsieb li nibtet l-idea ta' The Convenience Shop Training Center, ċentru innovattiv għall-pajjiżna li se jħarreġ ħaddiema ġodda u eżistenti tal-ħwienet tal-grupp dwar l-aspetti kollha li ħaddiem f'ħanut tal-merċa jeħtieġ illi jkun jaf. Il-kors li se jibda jingħata fix-xhur li ġejjin jieħu aspett teoretiku u prattiku f'wieħed mill-ħwienet stess fil-Gargur, propju fejn iltqajna ma' Andrew Attart illi jfissirilna fiex jikkonsisti il-kors. F'dan il-programm nurhom kif għandna nagħtu servizz tajjeb lill-klijenti tagħna, kif għandna nieħdu ħsieb ngħidlek il-well-being tal-ħanut tagħna, kif għandna niddisplejjaw il-prodotti tagħna, kif għandna nieħdu ħsieb bħala cleanliness, f'fajjiet ta' prodotti tal-friża. Meta jiġu, importanti li nieħdu t-temperatura tagħhom u daħluhom malajr f'postom biex ovvjament ma jtilfux il-temperatura tagħhom. Attart fissirilna kif wara l-intervju tal-individwu jibdew sessjonijiet ma' persuna ta' esperjenza dwar kull wieħed minn dawn id-dettalji li għalkemm jidhru żgħar huma kruċjali fit-tmexxija ta' ħanut. Pereżempju s-sistema ħa nsemmi l-sistema il-cash. Flok nibdew aħna mill-ewwel fuq il-cash. Nibdewhom għandna sistema ta' demo fuq ġewwa fit-training center fuq ġewwa tagħna fejn għandna l-erja fejn jagħmlu l-teorija nsejħilha hekk illi fuq dan laptop jikkexxjaw virtwalment biex huma jitlu qabel ma jitlu fis-seħħ barra mal-klijenti ikollhom ġa feeler ta' kif taħdem is-sistema tagħna fuq it-til. Iżda ħsieb tal-gruppu li l-kors ma jibqax biss marbut fuq livell privat u li jkun rikonoxxut fuq livell nazzjonali. Għaldaqstant bdew it-taħtidiet mal-gvern dwar l-akkreditazzjoni tiegħu. L-accreditation infisser ġifieri illi t-training course li għandna jiġi akkreditat b'tali mod illi naqsmuh f'livelli, level 1 sa level 5, illi aħna nkunu nistgħu lill-ħaddim tagħna noġulu ċertifikati kull stage li jgħaddi. Biex hekk dan ix-xogħol ikun wieħed regolat u li joffri sens ta' professjonalità. Irridu aħna mbarra nuru li taħdem bħala sales person fil-ħwienet tagħna. Qed titik apparti li għandek il-benefiċċji kollha li għandek mal-kumpanija tagħna, għandek benefiċċji ieħor illi inti għandek ċertifikat li jitrekognajzju li għandek dil-professjoni li qed tiġi ħanejtek marfa mill-gvern.